Tista' tgħidlek il-qaħbeġ qed tagħmel dik il-borża laħam ta' Snow White ma' sidrek kane. Għax il-laħam ta' Snow White tantu frisk li qed inħossni qiegħed fis-silġ u m'inhiex inħoss iktar sħana. Ejja mbeċillet, ħadd fod tieħdaq xejn laħam prima klassi. U biex ma tħoss ħana, mhux aħjar tixel l-air conditioner tal-grill u dil-kamra ġiba friġġ. Imma tkessaħ daqs il-friġġ tal-Bosch. Eqmela, issa mur poġġi dak il-laħam fil-friġġ Bosch. U kif tkun hemm idħol fih int ukoll, forsi ma tafx kif jifriżalek dak il-ġelat maħlul moħħok. Isma' guys, vera qawwet qiegħed tal-prodott dal-programm. Ma taħsbux li qed tesaġeraw naqra kemm. Neżaġeraw. Neżaġeraw. Isma' Adriana qalbi, inti li smajtni ngħidlek biex titkellem? Iva, ma kull ma qed ngħid jien. Isma' tgħid xejn, ejdilek. Iva, għandek miktub hawnhekk fuq il-kuntratt tara. Blitrizar isfel nett. Adriana għandha tiftaħħa l-qabiż. Biex tkanta jew biex tgħid dak li għandha miktub fl-iskript. Jew meta jiġbdilha l-ispaga sur Karmelo. Jew bi le. Din ma nistgħux ngħidu għafu it-telefon. Qal mhux aħjar nieħdin dak. Hemm kopp naraw in-nies. Wara kollox hekk qegħdin hawnle biex naraw nies ġodda minn imissu. Issa Andriana importanti jekk hemm xi ħaġa li ma toġbokx tgħidilna. Bħala preżentatriċi l-opinjoni tiegħek hija rilevantissima u importantissima. Vera Karlo. Mela, ħeda żgur. Adriana, karissima, l-opinjoni tiegħek għandha posta ġodda l-programm. Daqskemm għandu postu dak il-monument ta' oqda kakka quddiem Kastilja qed tefhem. Immiss ma' Sur Karmi inti m'għedlix li moġbokx dak il-monument fejn qiegħduh? Appuntu balalu. Immiss ma' Sur Karmelo, jiena smajt li dik l-oqda kakka switilna ħafna flus, ta'? Preċiżament, il-poplu nefaq 277,000 euro għal dik l-oqda kakka. Kemm? 277,000 euro, qed tefhem? Kemm? Ara ħan fehmek, il-post li tgħix mommok. Bil-flus li nefqu għal dik ir-rawta konti xi tlieta. Min imissu? Dan il-weekend, il-ġimgħa s-sibt u l-ħadd se jkunu